l-aħħar ftitzijat tal-2021. Irħajnila lejn l-inħawi tal-ġebel tal-Barbaġanni fil-qala biex ingawdu l-aħħar inżul ix-xemx ta' din is-sena. F'dawn l-inħawi pittoreski insibu setta arkati naturali skolpiti mill-Baħar Kaħlan. U hekk kif mewġa wara mewġa tiġi u tmur, hekk ukoll is-sena 2021 manżul ix-xemx għaddiet u sparixxiet. U feċċ iż-żerniq tal-2022 ġurnata ġdida, sena ġdida. Merżuq debi minn wara t-torri ta' Santa Marija f'Kemuna timbet tama ġdida għal sena aħjar minn dik ta' qabilha. Min qalbna, nawguralkom il-koll is-sena t-tajba.